Tlesta xogħol fuq is-sala R4 fl-Isptar Kering Grek, waħda minn tliet swali li sejna taw dera ġdida permezz ta' xogħol ta' tisbieħ. Il-kap tal-Isptar ta' Riabilitazzjoni Stephen Zammit qal li x-xogħol fuq din is-sala beda disa' ġimatilu u minn nhar l-erba' serġgħu jidħlu l-pazjenti. Kienet l-iktar sala antika li kellna hawnhekk, wieħed jara kienet fi stat kun nistgħu ngħidu primittiv ħafna. U nistgħu ngħidu issa qiegħda fi stat li tista' tilqa' pazjenti b'iktar dinjità. Mhux biss tal-pazjenti ma wkoll l-istaff, l-istaff jista' jaħdem f'kundizzjoni ħafna ħjar milli kien jaħdem qabel. Ix-xogħol ta' tisbieħ fuq din is-sala jinkludi kmamar tal-banju ġodda, kamra tal-ikel, għamara ġdida u sistema tal-elettriku li saret mill-bidu. Dan bi spiża totali ta' madwar 140,000 euro. Stephen Zammit spjega kif ftit tal-jiem oħra se jibda xogħol ta' tisbieħ fuq żewġ swali oħra, l-R7 u l-R6. Madankollu l-proġetti għall-Isptar Kering Grek ma jieqfux hemm. U għal tul din is-sena għandna wkoll li nirranġaw l-staff rooms tal-pazjenti, il-post fejn isir il-food preparation fejn għamlu l-ikel ċertu ikel għall-pazjenti, kif ukoll hemm il-ħsieb li nsaħħu trasport għall-pazjenti billi nixtru vetturi li hum iktar diċenti milli għandna fil-preżent. Il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi qal li l-proġett f'Kering Grek huwa wieħed minn kullana li qegħdin isiru fil-qasam tas-saħħa. Din is-sena se nibdu nindirizzaw ukoll il-problema tas-sodod ta' kwalità. Mod partikolari se nlestu l-proġett tal-onkoloġija fejn se jkollna a number of inpatient beds ta' kwalità ġewwa l-Isptar Mater Dei. Se nlestu wkoll il-Medical Admissions Wards ġodda ġewwa l-Isptar Mater Dei li se jkunu wards moderni u jagħtu dinjità tal-pazjenti u apparti minn hekk qed nirnawtu wkoll importanza lil Kering Grek Hospital fejn qed nirriferbixxew tliet wards.